Nilqakom għal vlog ieħor, illum qegħdin fil-limiti tal-Kalkara hawnhekk ħankunu qegħdin induru dan il-Counter Guard San Domingo kif ukoll hawn xi tunnels hawnhekk li ħankunu qed nurukom ukoll x'toffri din l-erja. Tajjeb ngħidu li dal-forti huwa l-ikbar wieħed f'Malta ma ħankunu qegħdin induru kif qedtilkom hawnhekk biex naraw ukoll x'joffri. Tlaqna. Mela hawnhekk wasalna f'din l-entratura ta' din il-Counter Guard bħalmet taraw qed tiġi wkoll qed isir xogħol ta' restawr min-naħa tad-direttorat tar-restawr. Hija binja antika ħafna. Sfortunatament ma tantx sibna informazzjoni fuqha u għalhekk ħankunu qed naraw ukoll ftit x'toffri. Araw ftit ukoll is-saqaf ta' din l-binja, binja sabiħa immens, u għad ukoll hawn xi ġebel li wkoll qed jintuża r-restawr. Mela nkunu qegħdin ngħaddu għall-parti l-oħra ta' din il-binja, ma tantx hawn fejn tfixkel hawnhekk u tintilef, però l-features li fiha din il-binja huma tista' tgħid partikolari. Araw ftit ukoll dawn il-pajsaġġi li jduru. Sfortunatament mimlija bil-ħmiġ. Mela, ħankun qed nitilgħu issa fit-tieni solar, daw it-tarax ħelli djana l-parti ta' fuq. Ħankun ukoll qed naraw ftit hawn fuq x'joffri. Ibqgħu magħna ħammorru. Ftit ukoll dan it-tarax. Sfortunatament illum huwa ħafna riħ u dawn ukoll il-pajsaġġi dojoq li kienu jużawhom bħala monitoraġġ. Naraw ftit ukoll il-ġebel ġdid fuq barra bħalmettilkom qed tiġi irrestawrat dal-post mid-direttorat tar-restawra. Bħalmet taraw hawnhekk dawn l-arkati huma partikolari, huma parti li huma għat-front. Qegħdin ukoll skontrati naħseb li huwa feature li ma tantx nagħraf bħalu. Taraw qed nilgħu u tidħol il-ġewwa skontrata. U hawnhekk ukoll ara għandna din mina li twassalna wkoll għat-taraġġ biex nitilgħu għal fuq il-bejt. Ħanitilgħu ftit hawn fuq, ħanaraw ftit ukoll x'joffri din il-parti. Kmiċ ma' kullimkien sfortunatament.
il-counter guard li qiegħda affaċċata hemmhekk. Nkunu qegħdin naraw ukoll din biċċa din naħa hawn tunnel ieħor hawnhekk ara. Mela jekk nagħtu naqgħet twila ġo dan il-tunnel għalkemm jagħlaq hawn ukoll xi affarijiet interessanti. Eżempju qegħdin naraw dira bit-toqba li tagħti għal barra. Jien naħseb naqra x'tista' tkun, però naħseb l-unika ħaġa li tagħmel sens hija li forsi kienet xi ħaġa l-ventilation. Nassumi forsi kien magħluq xi bieb hawnhekk barra u kellhom il-ventilation għax jekk qed naraw sew aw tista' tgħid kważi erba' minnhom oħra wara magħluqa. Aw ukoll xi iskrizzjonijiet mal-ħajt interessanti. Għas-soltu kull min jidħol hawnhekk dejjem iħalli l-marka tiegħu. U wara it-tnejn l-oħra hawnhekk ara. Waħda hawnhekk u l-oħra iktar il-barra li qiegħda hawnhekk. Mela ħankomplu biċ-ċoħra ħankunu qegħdin naraw ukoll it-tunnels li għandna x-xaqliba l-oħra. Ibqgħu magħna. Mela ħanibdew deħlin f'din it-tunnel. Mela bħalma taraw mill-ewwel immaġini din it-tunnel hija l-ewwel biċċija twila. Jiena qatt ma dħalt hawn ġew. U hawnhekk qegħdin naraw ukoll dawn il-fetħiet li kienu ukoll jintużaw sabiex joħorġu ir-rifles u jipproteġu l-forti. Hawn ħafna minnhom ara jekk nagħtu titwila u ma dal-ħajt li wkoll qed jagħtu d-dawl lil dan it-tunnel. Ħanidħlu issa f'dil parti ara hawnhekk fejn hija hawn dil-arkata dejqa fejn hawnhekk it-tunnel ħajibdew jiġkienu. U mill-ewwel tindunaw li hawnhekk anke l-għamla tat-tunnels kif huma mibnijin għaw jisu biċċa ħajta sejjieħ il-bażi kif ukoll imbagħad il-ġebla tal-franka li tifforma is-saqaf wara wkoll dawn id-daħliet hawnhekk li jagħtu minn dan it-tunnel. Tista' tgħid hawn ħafna bħal speċi tunnels li jagħtu minn wieħed għal ieħor u tittoqgħod attent li tal-qas minn fejn ħadd tidħol tittara li terġa' toħroġ għax inkella ikollok problema kbira. S'issa għadna fil-parti l-għolja ta' dawn it-tunnels fejn wieħed jista' jimxi naqra komdu jidher ukoll li issa aktar ġew mnatfin riċenti dawn. Naraw ftit ukoll. Hawn tunnel sekondarja wara fejn wieħed jista' jidħol u jistaħba dawn il-partijiet. Taraw ftit ukoll kif huma mibnijin daw, tista' tgħid isek qed tara ħajta s-sejjieħ. Ħmieġ ma' kull imkien sfortunatament. X'taħseb Pier? Inti ġieli ġejt hawnhekk u x'hekk? Ejja mela. Ma dortux daqskemm qed induru ħillum, imma ġejt kemm il-darba hawnhekk. Veru sabiħu. Ħafna. Kolli affaxxinan il-mod kif inhu mibni qatt ma rajta x'imkien oħra. Dak Ekku, ta' ġebel tas-sejjieħ. Immaġina dak iż-żmien biex bnew hawnhekk kemm rridu nies, kemm rridu power bħal speċi ġebel. Titissib il-ġebel ukoll għax. Daw min jgħid li sejjer sal-forti l-oħra. Ma nafx ikkux veru, qed ngħidlek xejdu n-nies. Ekku. Mela ħankomplu biċ-ċoħra. Qed nimxi bil-mod ukoll hawnhekk biex ovvjament għandi l-pjan miegħi wara. U wara ftit ukoll hawnhekk tal-fetħiet għal fuq il-baħar. Xi ġebel huma għajn ukoll bil-Maltem nassumi jew jitla' il-baħar. Nixxielu ftit iktar dawn. Immaġinaw ftit tinqabad mingħajr dawl hawn ġew, xi problema kbira jkollok biex toħroġ minn ġo dan il-labirint. Naraw ftit dal-passaġġi. Kollu l-istess għamle, kważi isfel ħitan tas-sejjieħ u mbagħad fuq l-arkati bil-ġebel li jagħtu Araw ukoll kemm jitbaxxa, araw ftit ukoll dal-feature mal-ħajt eruq
Araw hawnhekk. In-natura tista' tgħid kullimkien tilfiltra. Ħankomplu ftit ukoll naraw fejn jillejdjawna dawn it-tunnels. Araw ftit hawnhekk ara. Kull waħda tagħti għal ġo labirint ieħor, Interessanti kieku hawnhekk jirnexxinna wkoll ma nafx jekk teżisti xi mappa ta' dawn it-tunnels. Biex naraw ukoll kemm huma twal u fejn jaslu. Hawnhekk jidher ara li wkoll ibblokjati, nassumi li dawn kienu jagħtu għal xi postijiet oħra wkoll. Ġebel hawnhekk ara. Jidher li nqala minn hemmhekk. U daw jagħtu għal tunnels oħra. Interessanti Pier, ħafna, ħafna. U veru sja. Iżda mhux tunnel biex jimxu n-nies fih. Eżatt. Fejja partijiet għoljin, fejja jidjiequ. Iduru mill-ewwel. Interessanti, qed nara s-sara bil-ħamrija. Eżatt, dak iż-żmien. Ħafna anka djar kienu jużaw dik is-sistema ta' tikri. Kienet iżżomm ħafna mdita wkoll, Stażi sara. Il-bniedem dejjem irtiħalli l-marka tiegħu, jew taħżiż jew ħmiġ. Ma nistax nifhimha jien, imma insomma. Inkredibbli, Naraw ftit ukoll hawnhekk. Naraw ftit hawnhekk. Dawn il-passaġġi. U dan il-ġebel kollu mfilza tara hawnhekk is-saqaf eżempju huwa kompletament differenti, kollu bil-ġebla tas-sejjieħ, inkluż is-saqaf. Ara xabilta u x-sena biex tagħmilha dik. Ma jidhirlix li qatt rajtek jiena. Anke hawnhekk ara. Peress li huma dujaq naħseb setgħu jagħmluhom hekk. Għax ovvjament iktar ma tkabbar, l-arkati mbagħad ma jiġu bla saħħa jekk tagħmel dal-mod. Mela ħanorġu ftit minn hawnhekk u nkomplu ftit dan il-vlog. Nispera li tieħdu pjaċir. Dejjem infakkarkom tagħmlu subscribe u like u tħallulna l-kummenti tagħkom. Mela nkunu qegħdin issa nsibu wkoll it-triq il-barra. Dejjem importanti ħafna li postijiet bħal daw tkunu ftit ukoll orjentati. Għax inkella ma ssibux minn fejn tħaltu, Naraw dan il-passaġġi dojoq li trid letteralment tgħaddi baxx kemm għandek wisajsu ta' persuna hawnhekk. Letteralment tgħaddi baxx għax inkella jaħel. Dik kienet avventura oħra llum minn hawnhekk ġewwa l-Kalkara, miegħi kelli lil Pier, inħeġġiskom biex tagħmlu subscribe, like u comment fuq il-channel tiegħu u fuq tiegħi Angelo Caruana. Nispera li jogħġbitkom għalli jmiss. Bye bye.